Mit fleta ta' 87 sena l-imprenditur Albert Mitzi, il-persuna f'data bit tal-Ermalta meta t fl-1973. Imwilet il-Belt, Mitzi ħattalim tijaw fil-kulleċ sana Luigi biexek biex kif spiċċat it-tini gwera dinija u għana għatman negozju ta' familtu Alf Mitzi il karriera tijaw ħaditu f-diversi setturi. Apparti li serva għal il-sena bħala ċermen tal-Ermalta u għakinu kol ċermen tal-Midi Group, si Malta, Malta Shipbuilding, Building, Middle Sea Insurance, HSBC Malta u Plaza Center fost oħrajn. Kienu koll involut fil-bini tal-Melliha Bay Hotel fil-waqt li Santa Maria Estate kien fost l-ewwel proġetti tiegħu. Fl-2005 Albert Mitzi kien appuntat mir reġina Elisabetta Tini bħala uffiċjal onorarju tal-Ordni tal-Eċċellenza tal-Imperu Brittaniku. Fistqarrija il-Gvern fisser kif Malta tilfet wieħed mill-aqwa esponenti fil-qasam tan-negozju. Żid li Mitzi se jibqa' magħruf bħala negozjant b'esperjenza vasta, beluf ta' ħaddiema jibbenefikaw mill-idejat innovattivi tiegħu. Il-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja tiegħu fil-waqt li -deskrivir bħala pilastru importanti l-ekonomija maltija fuq osma bħat-turizmu, il-manifattura u l-proprjetà.